L-Għaqda Dinjija għas-Saħħa qed tbassar li persuna minn kull 160 tinsab fl-ispektrum tal-awtiżmu. Persuna li tkun tbati minn din il-kundizzjoni jista' jkollha numru ta' sfidi tul ħajjitha fosthom problemi fil-mod kif jikkomunikaw u sfidi biex jistabbilixxu rutina. Minħabba l-problemi fil-mod ta' kif jikkomunikaw il-bżonnijiet tagħhom, uħud minn persuni li jinsabu fl-ispektrum tal-awtiżmu jistgħu jesperjenzaw numru ta' tantrums. Il-psikjatra ta' tfal Andrea Saliba spjegat li dawn l-episodji ta' rabja jridu jittieħdu fi sfond holistiku. Ġermen nirreferu għal behavior ta' tfal pala iceberg. Ġifri aħna qed naraw dak it-tip of the iceberg biss. Importanti naraw tqisu taħt xem u naraw ir-raġuni li x'messaġġ jixtiequ jwasslu bil-behavior tagħhom. Dr. Saliba komplet tispjega li waqt dawn l-episodji l-ġenituri jew dawk li jkunu qed jieħdu ħsieb lil persuna għandhom jevitaw li jagħtu attenzjoni żejda. Idealment f'dak il-mument ma nagħtux ħafna attenzjoni lit tifel għat-tantrum. U importanti li edna kelma nżommu magħha, ġifieri mhux għax ta' tantrum inċedulu. Ħalli jekk nagħlmu lit tifel jew it-tifla li ħajġibu l-attenzjoni tagħna billi jagħmlu atteġġjament iktar pożittiv. Iġri mhux għax inti sabbat saqajk jew tkisser ħadd jieħu dak li trid. Brabta ma' dan is-suġġett l-erba' li ġej l-espert internazzjonali dwar l-awtiżmu Dr. Tony Atwood se jindirizza konferenza fil-Konvellieri ta' San Ġagbu fil-Belt. Matul din il-konferenza mtella mill-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali ACAMH il-ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu se jkunu jistgħu jistaqsu numru ta' mistoqsijiet lil dan l-espert. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.